Isimgħu x'għandu xi jgħid il-Kavallier John Jordi Majna dwar it-tatwaġġi. Ma kienx raġel mill-ar, imma darba qalli li tajtx kemm bata minħabba dawn l-imberkin tpinġijiet. Ħtija tagħhom ġieli saħansitra applika għal xogħol u ġie rrifjutat. Ħafna namrati li kellu ma ridux ikomplu miegħu. Flask kien raġel simpatiku u ma nħosslu ġust li kellu jibqa' jiġi ġġudikat u kkundannat minħabba t-tpinġijiet ta' dirajħ. Danna kollu jkollna nammettu li l-koll hekk nagħmlu. Illum it-tatu m'għadix tabu u nqisuha aktar bħala forma ta' arti u nittrattawha bħala materjal għar-riċerka. Illum qegħdin f'pożizzjoni li niċċelebraw din il-parti tal-kultura li tħalli marka fuq ħafna minnha. Biżgħet nieħdu il-Malta Tattoo Expo. Din is-sena se jsir bejn is-7 u d-9 ta' Novembru. Din il-konvenzjoni diġà waslet fit-tielet sena tagħha. Bħalissa qegħdin ukoll f'pożizzjoni li nħarsu iktar lura biex naraw it-tradizzjoni tat-tatwaġġi. F'din l-ewwel intervista se niskopru programm ta' riċerka u dokumentazzjoni jismu REL Inc. An Indelible Narrative. Biex nitkellmu fuq dan, Marija Mekallef. Islim, Marija. Spjega li ftit x'inhu huwa dan il-proġett. Dan il-proġett huwa mod kif inħarsu lej il-ħajja marittima mill-bidu tas-seklu 20 sa l-aħħar gwerra, ħanaraw ftit l-ekonomija marittima u l-aktar in-nies li kienu jsostnu dil-ekonomija. Ħanaraw ftit ukoll il-mod kif daw in-nies kienu jiċċaqilqu minn belt marittima għal oħra. L-aktar li ħankunu qed nifukaw propju fuq it-tattoos, it-tpenġija. Li naħseb hekk ikonna nħarsu lura u forsi anke fil-kuntest Malti l-assoċjazzjoni tat-tatwaġġi mal-ħajja marittima u mal-baħħara minn dejjem kienet hemm le? Infatti aħna qegħdin nistudjaw passaporti li jinsabu fl-Arkivi Nazzjonali mhux biss tal-baħħara li l-aktar nassoċjaw is-soltu mat-tpinġija, imma anke ma' ta' ħaddiema tal-faħam, shipwrights, ħajjata tal-qluħ, kalkara, cooks, stewards. Imma dejjem fl-ambitu marittimu le? Iva, proġett qiegħed jiffoka fuq bliet marittimi. Infatti qegħdin nħarsu wkoll lej il-port ta' Marsilja. U għażilna Marsilja propju għax kienu ħafna dawk il-ħaddiema Maltin, ħaddiema marittimi Maltin li kienu isifru lej il-port ta' Marsilja bħal destinazzjoni biex isibu xogħol. Mis-sit tal-Mużew Marittimu propri fejn se ssir l-esibizzjoni REL Inc. flimkien ma' Pier Portelli biex inkomplu nitkellmu fuq dan il-proġett li huwa vast. Pier, inti wieħed mill-imħuħ wara dan. Iva, bażikament l-idea żviluppat ovvjament mill-imħabba li għandi lejn it-tpinġija. Tattoos biex niftehmu. U naħseb kien l-ewwel spunt li jħallik tipprova tiskopri affarijiet hemm l-element marittimu imma REL Inc naħseb aktar minn kollox hija il-mod ta' kif jien nista' li immur lura fi żmien partikolari u nara x'kienet jiġri f'dan ir-rigward. Min-naħa ta' tatwaġġ, min-naħa ta' tpinġija, min-naħa ta' nies min kien ipinġi. Tkellimna diġà wkoll fuq l-aspett ta' dan il-proġett interattiv man-nies li se jkunu jistgħu jagħtu informazzjoni, qed isiru intervisti, se jkunu jistgħu wkoll jissottomettu informazzjoni li għandhom. L-idea ta' citizen science hija importanti ħafna. Meta ngħidu citizen science għaliex aħna qed ninvolvu lill-komunità biex iġġib il-qudiem l-istejjer li għandha dwar nanniet jew inkella anke missirijiet u memorji li altrimenti kienu ħajqpaw mistoħbin.
U eventualment jintilfu. U eventualment jintilfu. Jiena munna tlet tful. Jien, Zarin il-ħanina u Karmu l-Patla. Tlet tful. Meta munna rajna hekk, għadni għallu naraw ċuġġektu taħmlu. Għadni għallu biex mpinġu. Sabu jħed pinġa distojjer. U jien pinġejt għaġlu. Sewa. Sewa? U kontu tażlu d-dizinji jew inti tajdlu? Le, ew kellu d-disinni. Fuq il-karta, kellu mat karter tek d-disinni. Tijaj pinġili bil-laqpez, id-dawra ta' Zanzun għanelju, id-dawra tal-Ilju. Sewa. Mbagħad. Imma tal-Iljun kienet it-tieni darba li mort. Meta mort it-tieni waħda kont tikbar ġifieri. Kien dejjem kelli forsi 12 sena. Ma baqa' jiftakrek li kont. Żgur li ma jiftakrna. Il-proġett huwa maqsum żewġ partijiet. Hemm parti ta' riċerka xjentifika u intensiva li huwa mmexxi minn Dr. Georgina Portelli. U din l-informazzjoni qed tinħadem jew tinġabar flimkien mal-kuraturi tal-Mużew Marittimu li Jem Gawċi u Marja Mikallef li dawn qed jiġbru l-informazzjoni. U wieħed mis-sors vera interessanti li sibna huwa dawn il-passaporti li jinsabu fl-Arkivi Nazzjonali u f'arkivi oħra internazzjonali u kemm affarijiet oħra fl-arkivi tal-Mużew Marittimu. Imma dawn partikolari mill-Arkivi Nazzjonali jagħtu stampa ċara, kważi ċara, tan-nies li kellhom it-tpinġija. Għaliex? F'xi kultant id-deskrizzjoni ta' tpinġija li kellhom kienet tkun imniżla. Hemm uħud fejn kienu jgħidulek speċi tattooed on right arm, left arm. Imma mbagħad issib deskrizzjonijiet bellezza li jiena lija huma ċirasa fuq il-kejk ta' dan il-proġett. Ma għax nippilla bħal pilla liħar, Karmu palla pilla. Għax Karmu metaru d-distajjeraw, għallu dik irrid. Imma dik ħażmin kollha għamiltuha fl-istess ħin, għamiltu xi nofs tanar? Kella. U bil-labar. U ma kellux magna bil-mużew. Le, bil-labar, id-distajjer għamela bil-labar. U sitmurin. U aeroplon, nej aeroploni, nizlin għad-distajjer. U biex taħmel il-Bahrin. U tarmuwa u bil-sitmurin u l-imbarat. Fija xogħol. Kemm fija xogħol. Fija ħafna dettalji. Mela fija ħafna dettalji, bdejda għadet t-supporti, Karmu waġġa. Karmu Gerger un bħal. Tqulli Gerger, Karmu anka hawnhekk ma torsidru intafaħlu. Mażgur. U għed, imma mhix il-wez. Għax imbagħad wara sena togħja forsi minn xhur sitta raġa morru b'inġajkla fija ġmiel għax għandu fiex għandu daru daqshekk. Min jaf kemm ħaniskopru stejjer fuq nies interessanti li għexu ħajja mimlija u interessanti bħal forsi dan il-ħabib tagħna hawnhekk? Dan il-ġuvnott li qed naraw hawnhekk maħniex eżattament ċerti minnu, però jidher li huwa baħri ta' l-aħħar tas-seklu 19 u skoprejniha proprju ftit ilu innutajna minn meta bdejna naħdmu fuq din l-eżibizzjoni. Innutajna li dan il-baħri għandu tatu fuq idejh. Turi ankra li kienet simbolu u għada simbolu komuni ħafna. Tal-ħajja marittima. Eżatt. Però min jaf l-eluf kbar ta' tatwaġġi differenti, kollha ġifieri mhux ankri biss, m'għandix dubju li probabbli kienet popolari ħafna, ma min jaf xemm iktar, m'għandix dubju wkoll xi ftit daqsxejn spinti bħala tatwaġġi li għad iridu niskopru minn din ir-riċerka. L-inka bħala għatu daqshekk fa' erba' toqbiet. Sewa, pal paletta. Allora, dublun, dun aħmar. Sewa. Dun sfar, dun U ibil kien? Ibil u pinċ, butik. Ġifieri mhux jagħmellek il-linka fuq idejk. Le, xejn, ibil l-lap, l-lapet U jafas. u jafas.
Sewa. Bidħera ġeddem, għabba bieċa ċarru ċarru. Eddem, għazuqo. Ma millekx krim jew ġa. Le, xej, ma jammurru. Meta joħroġ id-dem, jimsaħ bez, mux għarrabit ċarru da biex jaħsellek. Le. Xaktar joħroġ minn kell. Xaktar joħroġ dem. Hemm ukoll partner ieħor li ma semmejniex li huwa d-Dipartiment tal-Libreriji u l-Arkivi tal-Università ta' Malta. Fejn dawn qegħdin jaħdmu fuq sit fejn l-informazzjoni kollha li qed insibu mill-proġett jiġi mpoġġi fuq dan is-sit u jiġi ikun open access fejn dawk in-nies li jkunu interessati jistgħu jew iżidu jew inkella ifittxu informazzjoni. Ukoll dan huwa parti mill-Dipartiment fl-Università ta' Malta u li huwa mmexxi mill-Professor Milena Dobreva. Jiġifieri aħna qegħdin naqtu daw il-parties kollha flimkien biex imbagħad l-informazzjoni li qed niġbru ngħaddu għat-tieni parti li hija l-eżibizzjoni. Issa fl-eżibizzjoni ukoll qed nieħdu daqsxejn ta' direzzjoni ftit differenti minn normali għaliex jekk fl-eżibizzjoni qed nistennew affarijiet li qegħdin stand-alone f'dan il-każ, il-xogħol li qed isir mill-artisti li ħajdu sehem huwa qiegħed in-narrattiva li qed tinħoloq hija konverzazzjoni mal-oġġetti fil-Mużew Marittimu stess u il-materjal li qed jiġi skopert. Ġifieri, wieħed m'għandux jistenna l-preżentazzjoni ta' daw sempliċement ħajġi jara ritratti jew nkella kitba li qed tispjega isma' x'kien jiġi x'ma kienx jiġri. Hemm xi ħaġa daqsxejn iżjed. Hija idea li trid tinbena bejn ir-riċerka li tissir u l-artist stess li qed juża din ir-riċerka biex jibni x-xogħol tiegħu. Imma mbagħad il-preżentazzjoni tax-xogħol ma tkunx qiegħda f'kamra separata liha, imma tkun nikkreaw din il-konverzazzjoni bejn oġġetti li diġà għandhom ħafna storja marbuta magħhom fil-Mużew Marittimu stess. Pier li laqanqad li ħafna kurżità, it-tattoos huma xi ħaġa li huma għall-qalbi wkoll, huma espressjoni wara kollox ta' arti wkoll. X'inhu hija t-target dates għall-esibizzjoni? It-target date tal-esibizzjoni huwa Settembru 2017. Bħalissa għaddej din ir-riċerka intensiva, inħeġġeġ li dawk li jkunu qegħdin jarawna wkoll biex forsi jekk ikunu jafu xi ħaġa jikkuntattjawna, hemm email address u anke Facebook page li forsi nadduh u dan isir magħruf aktar għax kull informazzjoni li tiżdied ma' dan il-proġett jiftaħ bibien ġodda biex anka forsi l-istigma li għandha tattooing jew tpinġija ma tibqax daqshekk stigma. Għal-min għandu. Grazzi Pier, ċertament aħna li m'għandniex. Aħna li m'għandniex, aħna okej. Jalla nerġg'u niltaqgħu jew għal waqt l-esibizzjoni jew nkella xi tpinġi oħra flimkien għat-tattoos. Grazzi. Thank you.